Komplit il-kumpilazzjoni ta' evidenza kontra Ebner Aquilina mixri bil-qtil u stupru ta' Paulina Demska f'ta' Sliema f'Jannar tal-2022. Ex-priġunier li kien fiċ-ċella ma' Aquilina xed fil-qorti kif fix-xahar li għamel ħassu it-turmentat. Dan kif Ebner Aquilina kien jitkellem dwar kif qatel lil Demska minkejja li oriġinarjament rid joqtol lill-ex tfajla tiegħu. Huwa qal li ma kienx fela jisma' aktar lil Aquilina jiċċajta dwar dak li għamel lill-vittma. Semma kif meta kien jidħol xi ħadd ġdid Aquilina kien jerġa' jirrakkonta kif vega lil Demska bil-faxex u stupra wara li mietet. Dan xed kif Aquilina qal li wara li kellu xi jgħid ma' tfajla huwa kellu l-ħsieb li jweġġaħħa iżda beża li joqtlu missiera u kien għalhekk li tefa' ħarstu fuq tfajla oħra. Tfajla oħra li kienet qed titma' il-qtates f'ta' Sliema. L-imputat kien spiss jgħid li dawk li kienu għaddejjin waqt li kienet iwettaq l-istupru ħasbuh li qed jagħmel il-push-ups. Aquilina tkellem ukoll dwar l-intenzjoni li kellu li joqtol lill-avukat tiegħu u lil ħuh. Minkejja diversi tentattivi biex tiġi salvata ħajjet Pelinkaja dawn irriżultaw kollha fin-negattiv. Hekk xehed it-tabib Michael Spiteri, hekk kif matul il-jum tal-ħamis komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Jeremy Camilleri ta' 33 sena minn Ħallija li jinsab mixri bil-qtil ta' tfajla Torka ta' 30 sena Pelinkaja fit-18 ta' Jannar li għadda fil-Gżira meta l-vittma ttajret mill-karozza li dan kienet isuq. It-tabib Spiteri xed li jumar fuq il-post għal ħabta ta' 20 ta' filgħodu fejn hemm sab tim mill-isptar Mater Dei li kienu qegħdin jieħdu ħsieb mara fuq bankina illi kellha qalba wieqfa. Xed ukoll li kien hemm il-pulizija li kienu qed jieħdu ħsieb persuna oħra illi kien aggressiv u qal li l-mara kellha diversi feriti. Iżda l-prijorità dak il-ħin kienet li terġa' tibda taħdem qalba. Żied jgħid li sakemm Pelin iddaħlet l-isptar qalba baqgħet wieqfa u ġiet iddikjarata mejta ftit tal-minuti wara.